Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fi 8:30 dejjem fuq One. Wara proċess ta' għażla nħatar kunsil ġdid tal-Bord tal-Kunsill Malti għas-settur tal-volontarjat l-MCVS għal perjodu 2023-2025. Dawn il-membri ġew magħżula mill-membri tal-Għaqdiet Volontarji stess. Waqt l-ewwel laqgħa tal-Kunsill il-Ministru għall-Inklużjoni, il-Volontarji u Drittijiet tal-Konsumatur Giulia Farrugia Portelli ippreżentat lill-membri il-ġodda b'ittra ta' ħatra. B'kollox investiment ta' 1.34 miljun euro li se nkunu qegħdin aħna ninvestu fl-Għaqdiet Volontarji tagħna u kien ta' pjaċir li niltaqa' mal-Kunsill ġdid li se jkun qed jaħdem fuq il-ħidma għat-3 snin li ġejjin. Hija awgurat lil membri għall-ħatra tagħhom fil-waqt li aċċennat għall-investiment li l-Gvern se jagħmel f'dan is-settur din is-sena. Dan l-investiment se jservi biex ikompli jsaħħaħ is-settur sabiex dan jibqa' wieħed mill-pilastri soċjo-ekonomiċi ewlenin ta' pajjiżna. L-għan tal-Kunsill Malti għas-settur tal-volontarjat huwa li jappoġġja lill-organizzazzjonijiet volontarji lokali minn kull fora tas-soċjetà permezz ta' networking, taħriġ, tisħiħ tal-ħiliet, inizjattivi ta' finanzjament u ħolqien ta' kuxjenza. Preżenti għall-laqgħa kien hemm ukoll is-Segretarju Permanenti għall-Ministeru għall-Inklużjoni, il-Volontarjat u d-Drittijiet tal-Konsumatur Nancy Caruana u l-Kap Eżekuttiv tal-Kunsill Malti għas-settur tal-volontarjat Mauro Paċ Paraskandolo. Paċ Paraskandolo spjega kif il-ħidma tal-Kunsill se tkun iffukata biex tgħin lis-settur. Għall-ewwel darba iltaqa' il-Kunsill tal-Volontarjat, kunsill ġdid li ħajkun terminu ta' 3 snin, b'tali mod li issa jibda l-ħidma tiegħu għas-settur tal-volontarjat biex naraw anke da 3 snin il-ħidma fiex qed tikkonċerna u l-konċentrazzjoni tkun fl-għajnuna tas-settur tal-volontarjat kemm f'dik li hija kapaċità, taħriġ u anke skemi.